Wara dik il-pawża qasira minnaħa tagħna ħa ngħaddu sabiex nitkellmu dwar in-nutrizzjoni li kadda bora ġenna magħna l-Fjona. Fjona l-ewwel darba tkellimna dwar il-klieb ovvjament l-iktar pezz popolari ġewwa Malta huma l-klieb u l-qtates. Allura illum immiss il-qtates fuq il-klieb għadna bdejna suġġett ftit, introduzzjoni kienet, il-qudiem ħa niftħu aktar fuq is-suġġett. Però fuq il-qtates. Illum magħna għandna qtates kbar, għandna l-kittens, għal xi ħadd forsi li ġab kitten u jaħseb li kulli kellu huwa tajjeb. L-istess naħseb bħala ma filmna fuq il-klip l-aħħar darba. Però x'inhu importanti għan-nutrizzjoni tal-qtates? Għalijat l-ewwel meta ħadd ħareq qattus id-dar, x'kit kont taqsa tagħmel eżatt? Biex inbilli tixtieq kif qattus ħalli għadna ġim darba l-oħra fuq il-kien rik papjax ħelu. Qtates vera ma jibrux daqsiex imma jibru jsiru għodinti u jkollhom il-problemi jew il-differenti saż. Eżatt, jekk jekk x'inhu xorta hemm il-problemi? Meta ħandaħlu qattus id-dar. L-ewwel nipprova mora wanti l-brida u nara kif inhi u x'għandha u tfehmek u tgħinek kif ħadd tagħmel meta ħadd qattus id-dar. U naħseb tajnu koll forsi tara il-parents tal-qattus ħalli kollok idea kemm suppost jikber u kollox. Għax forsi tal-ħames snin u sitt snin ilu kellna qisu tip wieħed tal-qattus tkun sa tat-tri u tal-persians issa daħlu l-Maine-Coons, il-Norwegians, il-Ragdolls, kollox tatis li issa jikberu, jiġifieri mhux qisek għandek pers post id-dar. U rridu niftakru wkoll li dan qattus huwa għall-ħajja, għall-ħajja, għal-dejjem, fil-sens ġili jiexu 13-14 jiedi ġi mux għax inti jinnna għandek tifta ta' 10 years ġit għattu, ġit ta' sepa 10 years oħra sa' jieġi ma' dal-kitin dal-għattu. U naħseb tajnu kol it-tita nutrizzjoni għal-tul ta' ħajja l-ħaj kollu, ta' mel differenza. Importanti ħafna, dejjem meta ħanazlu il-likki tal-għattu, rridu niftakru li ta' tifta la' babies rridu jiklu il-likki la' t-postalju. Meta jiġu naqruħ jidku li jisu ta' teenagers tal-kittens u mbagħad meta jkunu over a year jaqleb għan l-adult food ngħidu jew tatis ta' barra, jew tatis ta' ġewwa, jew persians, jew msewjin. Hemm ħafna tipi tal-ikke biex nifrankawlhom isu prevention is better than a cure. Fjawna l-iktar mistoqsija li naħseb in-nies jagħmlu dry food biss, dry food u wet food. Wet food biss, għax ħafna n-nies jisom jitgerxu, forsi ħafna jismaw u li għax dry food biss, imma bħal ħafna jilek imma titvarjalom. X'inhu l-aħjar, jew bilanċ bej it-tnejn? Mela, idealment dejjem il-bilanċ. Iżda, dry food, a good quality dry food biss, is no problem. M'għandhomx bżonn verita. They don't need a variety in their food. Fil-fatt inti stess għaddejt minn biċċa xogħol biddittlu li kell ħallatlu max li kell xorta, kellu problema ta' daqsxejn diarrhea. Il-fatt li ngħidu għax illum ħanagħtu beef u għadha ħanagħtu tunu, bitgħadha ħanagħtu chicken, mhux qed nagħmluhom PHE. Mhux għax aħna jogħġobna hekk il-qattus jogħġbu. Jaħseb naħsbu il-menu tagħna ħa nagħmluh fuq il-qattus. Il-menu tagħna qattus jekk inti tagħti minn day one sa kemm sar adult tagħti tip tikel. U forsi meta kibru sa 8-9 years old ta' qlibtu l-mature. Ekk biżej m'għandux bżonn a variety in flavors. Jiġifieri kemm jekk inħaltu, dejjem jekk inħaltu dry u wet. Wet alone għalija qed titlef il-benefiċċji ta' dry food. Ġifieri dry jekk inti tista' get a happy balance. Tħaltilhom bejt. Daqsxejn wet food għax jsik għalik tajt trit il-qattusa u ħalejklu dry food hemm. Importanti dejjem inħallu dry food hemm. Issa dik kont ħan saqsik, kif l-aħjar? Għaliex forsi jgħidulek hawn min jgħidlek bil-ħin, naf tagħmel pattern filgħodu fil-għaxija u mi għajni ngħidlek ara wet food inti jagħmlu forsi fatt inti trid u ma tinħallilu dry food hemmhekk x'in irid. Huma they like to nibbel li jmorru jnaqru jew bil-ħin kif l-aħjar? Qattus fin-natural jiekol xi 16 times a day. Issa jekk ħa ngħidlu filgħodu fil-għaxija ħa nagħtuh ħadd biddillu s-sistema. U jista' jkun meta tagħti filgħodu fil-għaxija ħajjibilgħu li kemm u ħejjek xejn. Jekk tħallih in-natural tiegħu jiekol jinibilija ħin kollu jaf li l-ikel dejjem ħajsibu, jaf li dejjem ħajkun hemm u dejjem ħajkun frisk. Mhux ngħidu nagħtu għal ġimgħa sieħa nħallilu balm daqsxejn kbira. Dejjem minbidlulu kuljum. Jekk iridu nagħtu forsi ftit wet food forsi pouch nofs filgħodu nofs fil-għaxija. Dejjem importanti li titkellem ma' il-pet shop jew ma' tabib jew min jifhem, jekk ħanħallat id-dry food u wet food, importanti li tagħti bil-qies. Iġbi jekk ħatati ċertu kwantità dejjem anke jekk ħatati free food bil-qis. Ma tistax tgħid mela jekk ilkoll min. Għax iħobbu inti ħobod sħiħ. Ankella tista' ċertu tagħti tiftilhom borżu jiklu. Vera mhux ngħidu filgħodu u l-filgħaxija, imma għandek il-kel, għandek il-qis u dak il-qis tal-ġurnata. Ideally, unless trid iddarrieħ.
jekk jieklu fiżmin tal-ewwel nofsija, paċenzja jrid jidra li mhux se jerġa' jisib li kien. U finalment il-mistoqsija ta' minn l-aħħar darba li keltana. Le. Kienet deċiża ħafna għas kompliet li fuqha, le, m'hemmx ikel minn tagħna. No, għax ma fiex il-complete ingredients li għandhom bżonn. L-iżvantaġġ ta' tisforsi tlib joqogħdu minn taħt iħarsulek li jitlawlek fuq il-mejda u jnaqrulek minn kull imkien. Għajduli għax biex nikol id-dar għandi missjoni kbira, għaldiri problema kbira, però u tagħtes differenti minn klib, m'hemmx għax titmaħħhom qabel jew wara. Tagħtes, alla folja, tagħtes jekk qatt ma ddew ilhom għandek ħafna advantages, għax they won't know li huwa li kellha għalihom. Iġifieri. Tajjeb, mellek illum tajmikom daqsxejn idea aktar fuq il-nutrizzjoni tal-qtates, dawn ikunu tips żgħar li ntukom aħla għalikom. U dejjem fiċċu kif ngħidu għandna nkam il-brida l-oħra fi tax ħasab wara fuq in-nutrizzjoni tal-klib u qtates tagħkom. Ma fihom ħadda nkunu ovvjament regolari, ferek għandkom xi mistoqsija, ibatulna fuq pinkpanther@one.com l-enti, nkunu nistgħu nwasslu lilha u nirrispondukom sul programm tagħna Pink Panther. Grazzi Fiona dewwel li kont magħna niltaqgħu miegħek fil-ġimgħat li ġejjin. Aħna min-naħa tagħna minlum ħanibdew naraw issa. Il-proċess ta' Glamour għattusa li residenti magħna wkoll li il-proċess kollu kif min għattusa kienet pregnant għal fatt li ħajkollha il-kittens. Il-kittens illum jinsabu magħna fil-fatt għandna erba' minnhom għaliex wieħed laħaq marma l-owner il-ġdid tiegħu. Dan il-filmat li ħataraw it-twelid ta' żewġ kittens. Da grazzi għal Petra u Mauro minn Fishbone Records li ħadunna daw il-filmat kmini fil-ħodu. Jekk forsi hemm min jiddeqera dawn xi il-grafiċi ta' twelid, sekondi qosra però hija interessanti ħafna ħataraw x'inhu il-proċess eżatt kif qattusa twelled. Minn dil-ġimgħa l-hemm ħanaraw il-proċess kollu sakemm il-kittens jieħdu l-vaccine. Ngħaddu issa għal dawn il-filmati.